20 sena ilu l-Partit Nazzjonalista weħdek li seqret il-korruzzjoni bl-eruq u xnixel. Għallek li min ma jġilġ il-korruzzjoni huwa korrott. Illum, 20 sena wara, żewġ ex-presidenti tal-Partit Nazzjonalista, Frank Portelli u Carmel Cacopardo, jitkellmu dwar każijiet ta' abbużi u korruzzjoni. Ma jistax ikun li min jimxi ħażin kulħadd jattilu u min jagħmel ħiltu mhux qaddis, imma min jagħmel ħiltu jipprova jimxi tajjeb jaqra fuq rasu. Fl-istess min iżda, Lawrence Gonzi ftaħar. Il-pożizzjoni tal-gvern tiegħi mill-ewwel ġurnata kienet li aħna ma nittolleraw ebda abbuż, ebda forma ta' korruzzjoni, ebda ksur ta' kodiċi ta' etika. Bl-ebda mod ma aħna nistgħu qatt noħolmu li nippermettu xi ħaġa bħal din. Kif irid Gonzi nnifsu niġġudikawh fuq li jagħmel u mhux fuq li jgħid. Niġġudikawna b'dak li nagħmlu, mhux b'dak li ngħidu. Fl-aħħar 4 snin, bil-pari dejn sodi ta' Lawrence Gonzi. Fuq it-tmun ta' pajjiżna. Cenzu Gallia jammetti li kien jaf baqbuta ta' abbużi fl-ADT, iżda baqa' magħha l-ebda passi. Ma toqtolx il-bribba. Jesmond Muljet indaħal biex żewġ impjegati wieħed minnhom kan fażer tiegħu u l-instabu ħatja ta' tixħim jibqgħu jaħdmu fl-ADT. Ninu Zammit, taħt proċedura li ma kienx tapplika għalih, ingħata mill-gvern kumpens ta' 70,000 lira Maltin għal biex tgħin quddiem il-villa tiegħu. Imkien kollox possibbli! Kuntratti ta' tindif fiqrati u fis-segretarjat privat ta' Carmelo Mifsud Bonnici ingħataw lill-kumpanija li s-sidin tagħha huma akkużati bit-traffikar ta' droga. Luz Gallia jindaħal u jbażwar fil-liġijiet finanzjarji fl-OTIB Direct Orders ta' kuntratti għal xogħol fl-iskejjel mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda lill-kuntratturi mit-distret tiegħu. Tony Abela jikser il-kodiċi ta' etika għal ministri u segretarji parlamentari e kif baqa' jagħmel xogħol professjonali ta' notar u li minnu daħal mill-inqas 75,000 lira Maltin. Fawdex kan fażer ex-sindku nazzjonalista u impjegat fil-Ministeru ta' Giovanna De Bono iffalsifika ċertifikati tal-iskola biex persuna oħra tingħata impjieg mal-gvern illi ma kienx ħaqqa. Il-Ministeru ta' Jesmond Muljet ta' kuntratti l-kumpanija tal-perit Robert Sant li miegħu l-istess Muljet għandu kumpanija tal-periti li waqfu fl-imkien 10 snin ilu. Fl-istazzjon Voice of the Mediterranean kien hemm irregolaritajiet, abbużi, skandli u ksur sfaċċat ta' regolamenti fi żmien tmexxija tal-eks segretarju parlamentari nazzjonalista Richard Muscat. Is-segretarju parlamentari Tonio Fenech uża b'mod abbużiv flus mill-Fond tal-Kawżi Ġusti biex jiġu aġevolati kumpanija kummerċjali qrib tal-Partit Nazzjonalista. Ħarġu fil-beraħ rekkits ta' tixħim u korruzzjoni fl-Awtorità Marittima, fl-Awtorità Trasport u fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. F'kull wieħed minn dawn l-iskandli ta' abbużi u korruzzjoni, Lawrence Gonzi ġab ruħu daqsi kieku xejn mhu xejn. Anzi, ħareġ u għall-Ministri kollha tiegħu. Wara 4 snin ta' tmexxija bil-pari dejn sodi ta' Lawrence Gonzi, l-Aġenzija Internazzjonali Transparency International sabet li l-livell ta' korruzzjoni f'Malta żdied u poġġiet lil pajjiżna fl-istess livelli mal-pajjiż tal-Buttan, Laos, l-Oman u Tajlandja f'dik li hija ġlieda kontra korruzzjoni. Però mhix saħbitna id-direzzjoni. Fl-aħħar 4 snin, Lawrence Gonzi tal il-pajjiżna tmexxija li kienet nieqsa mill-prinċipji ta' trasparenza, kontabilità u effiċjenza. Għalhekk, wara 8 ta' Marzu, Gvern Laburista ġdid jagħti lil pajjiżna tmexxija serja u nadifa, tmexxija effiċjenti u effettiva, tmexxija li tuża flus il-poplu bil-għaqal daqs li kieku dawn kienu flusa, tmexxija li mhux tħares lejn l-ġuħ iżda lejn il-ħila u l-mertu tiegħek, tmexxija li jkollha tolleranza zero għal korruzzjoni. Dak li nwedu inwedħuh. Il-viżjoni tagħna l-bidu ġdid hija differenti għax toffri kwalità ta' ħajja aħjar. Għat-tfal tagħna, għaż-żgħażagħ tagħna, għall-anzjani tagħna, għall-familji kollha tagħna. Pjan għall-bidu ġdid fit-8 ta' Marzu għażel Labour.